Il-315 biljun euro disponibbli skont il-pjan tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker se jgħinu biex jittaffew diversi problemi. Fosthom dawk agrikoli inkluż dawk relatati man-nuqqas ta' kwantità u kwalità tal-ilma. Innota dan il-Kummissarju Ewropew għall-Agrikoltura u l-Iżvilupp Rurali fil-Hogan fi żjara fil-Vinja ta' Meridjana f'Taqali wara numru ta' laqgħat fosthom ma' entitajiet konċernati. In the meeting with the stakeholders, which we had for about 2 hours, I came away with a very strong impression that we need to do more to recognise the difficulties for smaller producers in Malta that have in terms of implementation of the CAP, and I will be reflecting on some of the suggestions that were made by those stakeholders in the coming weeks and months. Hogan jinsab idur il-pajjiżi Ewropej biex jifhem aħjar ir-realtajiet agrikoli u jsegwi l-implementazzjoni tal-politika agrikola komuni li daħlet fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar 2015. U għannota li 88% tal-bdiewa Maltin għandhom inqas minn 2 ettari ta' art u tenna li nuqqas ta' burokrazija fis-sistema Ewropea biex jingħataw fondi tista' tkun ta' għajnuna lihom. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju Ewropew Carmen Uvella innota l-importanza tal-kooperazzjoni fejn jidħol l-ilma sabiex jinelbu l-isfidi preżenti. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat innota li mill-konferenza COP21 der biċ-ċar il-bżonn li l-ekonomija, l-ambjent u t-tibdil fil-klima ma jkunux separati minn xulxin jekk irid ikun hemm titjib. Innota li minkejja żjara qasira f'Malta Hogan ingħata stampa tajba tas-sitwazzjoni f'pajjiżna biex fl-Ewropa jittieħdu miżuri li jaffettwaw pożittivament il-kwistjonijiet lokali. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes tenna l-isfidi li jaffaċjaw il-bdiewa Maltin fejn saħaq li żjara ta' Hogan hija importanti għal pajjiżna anke fid-dawl tal-Presidenza fl-2017.